il-mixja hija uffiċjalment miftuħa. Min ħaftit iktar minn satejn u min kważi 5, iżda r-riżultat taħħari kien l-istess, mixja twila ban nobbli. Għal sa noħra l-mixja tal-ġimgħa l-kbira mill-Mellieħa sal-Isla Reġgħet kienet suċċess. Eluf kbar ipparteċipaw u għalkemm kienu sigħat bikrin tal-ġimgħa filgħodu l-entużjażmu kien evidenti. Din kienet l-14 darba li saret din il-mixja u għalkemm fit-tmiema ma jonqsux il-kummenti ta' kemm kienet ibsa, sena wara oħra jiżdiedu dawk li jieħdu sem. Palma jkun hemm is-sem ta' ħafna li jimxu, oħrajn jieħdu ħsieb l-aspett loġistiku bħall-organizzazzjoni tat trasport u l-gwidi tar-rotta waqt il-mixja. Ma jonqos lanqas is-sem tal-forzi li jżommu l-ordni pubblika bil-pulizija jkunu kruċjali anki meta wieħed iqis li l-eluf ta' persuni jkunu qed iterqu fis-satra tal-lejl. Rotta kważi kollha dlam ċappal dawk li jaslu ma ta' quddiem, fil-waqt li oħrajn jaslu mal-isla meta jkun diġà beda jisbaħ. U x'inhu ċ-ċertifikat li jingħataw ikun jiswa daqs l-aqwa medalja għaliex ikun xhieda li jingħelbet sfida u jingħata kontribut biex għexieren ta' persuni f'diffikultà minħabba l-marda tal-kanċer ikunu jistgħu jelbu l-isfida l-kbira.